Tajra, ħamra u ħadra. Il-ħabib tiegħi u ftit ikbar minni. Jaf jagħmel tajra tal-karti. Jixtri l-karti tat-tajr u t-tajra jagħmilha b'karti sbieħ ta' żewġ kuluri. Jaqta' l-karti u jwaħħalhom bil-kollha ma' xulxin. Mal-karti iwaħħal qasba, jagħmilha qisha nofs qamar u żżomm bħajta min-naħa għall-oħra. Imbagħad iwaħħal qasba oħra dritta minn fuq s'isfel tat-tajra biex it-tajra iżżomm sod. Il-ħabib tiegħi għamel tajra ħadra u ħamra. Tgħidx kemm ġiet sabiħa? Meta ma jkunx ħafna riħ, immorru l-playground biex intajruha. Ma mmorrux fit-tarf tal-playground u ma nimxux lura bla ma nħarsu għax inkella naqgħu għal darna u nweġġgħu. Ikonna ħajta ħoxna fuq ir-rukkel u t-tajra nibdew intellaw għal fuq. Il-ħabib tiegħi jagħtini nżomm il-ħajta. Jien norbot sewwa t-tarf tal-ħajta ma' subajja biex it-tajra ma taħriblix. It-tajra tola il-fuq. Il-fuq iktar mill-bejt. It-tajra tiġbed il-ħajta u tkun se tinqata'. Imma aħna nibqgħu nżommuha sew biex ma taħrabx. Meta t-tajra tkun hemm fuq, timxi mar-riħ l-hemm u l-hawn, titla' u tinżel, tiġbdilna l-ħajta li tkun se tinqata'. Jekk il-ħajta tinqata', it-tajra tmur fejn hemm is-sħab u fejn ma tidirx iktar. Naħseb li joħdu għall-anġli u joqogħdu jtajruha huma. Aħna noqogħdu nħarsu lejn it-tajra u meta l-ħajta tasal fit-tarf, li t-tajra nibatula ittra, ikollna karta u nagħmlula toqba biex minnha tgħaddi l-ħajta. L-ittra timxi mal-ħajta u titla' magħha l fuq sakemm tmiss mat-tajra. It-tajra ma tweġibix l-ittra għax hi tajra tal-karti ma tafx taqra. Immint mulej mhux hekk, intaqruhom l-ittri tagħna u tweġibna dak il-ħin. Imma forsi aħna mhux qed nibatulek ħafna ittri. Ilna ma ngħidulek li nħobbuk